Pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro flimkien mal-Ġermanja, dan skont statistika maħruġa mill-Eurostat li tikkonferma li fil-waqt li f'Malta l-qatt beda jonqos, fl-Unjoni Ewropea dan kompla jiżdied matul Ġunju. Fil-fatt f'pajjiżna ir-rata ta' qatt naqset għal 4.2% f'Ġunju minn 4.3% f'Mejju. Dan meta madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda minn 7% għal 7.1%. Fil-waqt li fiż-żona euro iż-żieda kienet minn 7.7% għal 7.8% li jfisser kważi id-doppju tar-rata f'pajjiżna. L-akbar żieda fil-qatt fiż-żona euro matul Ġunju seħħet fil-Portugal fejn ir-rata telat minn 5.9% għal 7% f'xahar wieħed biss. Fir-rigward tal-Unjoni Ewropea l-akbar żieda kienet fl-Iżvezja fejn ir-rata żdiedet minn 8% f'Mejju għal 9.3% f'Ġunju. L-ogħla rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea hija f'Ispanja fejn dan issa jlaħħaq 15.6% jew kważi 4 darbiet ir-rata f'pajjiżna. L-uniċi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandhom rata anqas minn pajjiżna huma r-Repubblika Ċeka u l-Polonja. Skont l-istatistika iż-żgħażagħ kienu fost dawk li l-aktar gawdew mit-tnaqqis fil-qatt f'pajjiżna. Fil-fatt ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ Maltin u Awċin naqset minn 12.3% f'Mejju għal 11.9% f'Ġunju. Dan meta madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda minn 16.2% għal 16.8%. B'reazzjoni għal din l-istatistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Gvern qal li tnaqqis fir-rata tal-qatt f'pajjiżna sseħħ fix-xahar li fih ġie imniedi il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Qal li l-fiduċja u s-sostenn li ta' dan il-pjan serva biex pajjiżna jmur kontra tbassir ta' ħafna li kien ser ikun hawn żieda qawwija fil-qatt. Il-Gvern fakkar li fl-eqqel tar-riċessjoni ekonomika tal-2009 f'Diċembru tax-xahar imsemmi pajjiżna kellu rata ta' qatt li kienet ta' 2.5% aktar minn dik fil-pajjiż blanqas rata ta' qatt. Dak iż-żmien il-Lussemburgu. F'Marzu 2013 qabel il-bidla fl-amministrazzjoni, il-Ġermanja kellha rata ta' qatt ta' 5.4% kontra 6% f'pajjiżna. Il-Gvern irrimarka li dan ifisser li minkejja l-pandemija pajjiżna issa rnexxielu jneħħi kull distak li kellu mal-pajjiż meqjus bħala l-mutur ekonomiku tal-Ewropa. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Sabela laqa l-fatt li għall-ewwel darba fl-istorja pajjiżna kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Qal li l-pjan tal-Gvern ta' għada aħjar qed jagħmel id-differenza l-aktar lil dawk li huma fil-bżonn.